Se ssir kampanja nazzjonali bilan li jissewwew u jiġu ċċippjati bejn 4,000 u 5,000 attus ta' triq. Il-kampanja se tibda fl-4 ta' Lulju u għandha lan li tikkontrolla l-popolazzjoni kbira ta' qtates fit-toroq Maltin. Din l-inizjattiva se ssir mid-Direttorat tal-Ħarsien tal-Annimali b'investiment ta' 200,000 euro. Il-pjan se jieħu konsiderazzjoni il-bżonnijiet speċifiċi tal-komunitajiet u l-popolazzjoni ta' qtates preżenti fiż-żoni differenti. L-qtates se jinġabru minn nies ta' esperjenza. L-intervent fuq il-qtates se jkun jinkludi wkoll kwalunkwe attenzjoni medika li l-qtates ikunu jeħtieġu kemm qabel kif ukoll wara l-intervent tat-tiswija. Kristina Formosa li hija veterinarja spjegat li permezz tat-tiswija tal-qtates ta' triq se jitwaqqaf it-tixrid ta' mart infettiv kif ukoll mart perikolus ieħor fil-qtates. It's extremely important, I think. There is a real problem with overpopulation of stray cats in Malta and something needs to be done about it and something very intensive. L-annimali se jiġu rilaxxati fil-post minn fejn ikunu ttieħdu tement li dan ma jkunx ta' periklu għalihom. Romina Frendo li qed imexxi din il-kampanja appellat biex dawk kollha li jrabbu l-qtates jaraw li dawn ikunu microchipped u msewwija skont il-ħtieġa. Pereżempju għandek qtates jiġuk fil-ġardina jew qtates fit-triq tiegħek. Huwa għall-ġid tal-annimal li l-annimal jiġi msewwi għax meta ma jissewwix hemm ħafna tbatija ikel ma jsibux fit-triq. Il-Ministru għall-Agrikoltura Sajd id-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo ikkummenta li dak li tħabbar juri l-impenn ma jaqta' xejn tal-Gvern li jibqa' jinvesti fil-qasam tal-ħarsien tal-annimali. Il-Gvern għal darb'oħra żamm kelmtu u qed iwettaq miżura oħra tal-baġit. Huwa semma li dis-sena biss issewwew u ġew iċċippjati 1,400 attus u fakkar li din il-kampanja kienet wiegħda elettorali. Intant is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alisha Buġeja Sajd irrimarkat li dan l-investiment se jwassal għal ħidma aktar koordinata b'viżjoni u strateġija komuni bilan li jiġi assigurat li l-ħidma li qiegħda ssir tilħaq kbir ta' annimali. Sabiex wieħed jagħmel użu minn dan is-servizz jista' jagħmel kuntatt mal-koordinatur permezz tan-numru 2292 4999 bejn is-7 ta' filgħodu u 3 ta' wara nofsinhar mit-2 sal-ġimgħa jew inkella jibgħat email fuq neutering.mafa@gov.mt.